Fost il-folkloristi ewlenin ta' pajjiżna, ma nistawx ma nsemmux lil Guido Lanfranco, personaġġ li ħadem qatih sabiex jiddokumenta snajja u tradizzjonijiet ta' pajjiżna, il-flora u l-fawna tal-pajsaġġ Malti u l-kliem marbut magħhom. Guido Lanfranco issa għandu 90 sena u fil-ħajja tiegħu daħħal daqskemm normalment daħlu xi tlieta min-nies bħala ammont ta' xogħol. Kellu ħafna fażijiet u ħafna interessi fil-ħajja tiegħu li f'kollha kemm huma daħal b'ċertu passjoni, b'ċertu ferneżija, b'ċertu entużjażmu. Tul dak iż-żminijiet kollha qed ngħidu mis-snin 50 ilgħu, qed ngħidu kważi 70 sena minn ħajja ta' design, kiteb ħafna, pubblika ħafna kotba, artikli, rivisti, eċċetera. Issieħeb u iffonda diversi jaqdiet u daw l-jaqdiet kważi kollha kellhom l-isem Malta fihom. U sifer darba biss f'ħajtu. Għamel xi żmien l-Ingilterra u Wales u ma reġax sifer. Ir-raġuni eżatta u biss jafa. Imma li huwa ċert li f'Malta ma jonqsu xejn. Għandu Malta bħala pajjiż, il-Maltin bħala nies u l-Malti bħala lsien għal qalbu. U dik tiġi riflessa tidher fix-xogħlijiet kollha tiegħu. Il-bidu tiegħu kien fl-ambjent naturali. Mis-snin 50 anki qabel, mis-snin l-40, beda jistudja għal rasu x-xjenza. Bada joħroġ fil-kampanja dak iż-żmien bil-rota, ma kellux karozza, ftit nies kellhom karozza. Kien imur kullimkien. Kien pajjiż u pajjiżaġġ li kien għadu mhux imkisser kif huwa llum, bil-bini, bl-iżvilupp u bit-tniġġis. U kien jieħu gost joħroġ. Kien jiddokumenta dak kollu li jara u kien jużah biex jgħallem il-ħxejjex, l-annimali minn kollox. U kien jikteb kotba. Kiteb kotba dwar l-annimali, kiteb kotba dwar il-pjanti, kiteb kotba dwar il-ħut. Iktar tard fis-snin 70 beda jinduna li ħafna mill-tradizzjonijiet Maltin kienu qed jinbidlu u jintilfu għax Malta kienet qed titbiddel ukoll. Allura għamel żmien twil imur għand nies anzjani, jintervisthom, jirrekordjhom, jara daqsxejn x'jagħmlu. Jikteb id-drawit tagħhom, jikteb l-użanzi tagħhom, x'kienu jagħmlu. U permezz ta' ħafna recordings ippreserva dak li forsi kien jintilef, it-tradizzjonijiet orali, l-aspetti ta' duwa u sem fil-ħxejjex Maltin, eccetera. Bħal f'kull qasam dak li fadal biex isir huwa ħafna iktar minn dak li sar. Però hu fiċ-ċokon tiegħu u bil-limiti tiegħu bena pedament li fuqu tista' tibni bosta affarijiet. Ippreserva id-dokumentazzjoni ta' parti mill-lingwa, ta' parti mill-istorja, ta' l-użanzi tagħna. Forsi mhuwiex storiku professjonali. Forsi mhuwiex lingwist professjonali. Imma b'dak l-entużjażmu u l-passjoni li ġab miegħu refa għall-futur ħafna affarijiet li forsi kienu jintilfu. Tista' targumenta li seta' jagħmilhom xi ħadd ieħor, vera. Imma m'għamluhomx. U studjahom, kiteb dwarhom, xandarhom, u fuq pedament bħal dak tista' tibni li trid. Il-Sinna jixtieq jirringrazzja lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litterizmu, lill-Kunsill Malti għall-Arti u l-Kultura,
lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol, lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti u lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università.